Wara li fil-ġimgħat li għaddew il-Partit Nazzjonalista ħareġ fit-toroq billboard bluċuħ ta' Lorenz Gonzi u ta' Joseph Muscat miżbuha blu u aħmar, il-ħadd filgħodu fliss lass-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borcholevier kompli jisħaq li l-għażla nhar is-Sibt ser tkun waħda bejn il-blu u l-aħmar. Ivvota fuq il-kulur blu! Iva, ivvota fuq il-kulur blu, ivvota Lorenz Gonzi u ivvota l-Partit Nazzjonalista. Borcholevier kien qed jitkellem għall-ewwel darba f'attività politika tal-Partit Nazzjonalista war li kien ilu ma jidher għal jiem twal sabiex ma jwieġibx mistoqsijiet dwar id-donazzjoni b'self ta' kwart ta' miljun euro li l-Partit Nazzjonalista ħa mingħand il-kuntrattur Żarren Vassallo. Waqt l-istess attività tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista Charlo Bonnici li jaħdem mal-istess Żarren Vassallo. Illi saħaq li mannix inħallu lil-Joseph Muscat ikun Prim Ministru meta pajjiżna jfakkar il-50 anniversarju tal-Indipendenza. Spikkat ukoll fl-attività it-tanniqa bejn Lorenz Gonzi u l-Ministru Tonio Fenek, ftit tassijad biswara li fil-qorti sar magħruf li dak li kien qed jgħid l-istess Ministru dwar l-iskandlu tal-Qorti tal-Commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enem Malta mhuwiex minnu. Il-Viċi Kap Simon Busuttil qal li dan kien gvern ta' suċċessi. Mija u inaqat Lorenz Gonzi, li b'daħka fuq fommu, għal li minkejja li kellu kollox kontrieħ, il-gvern tijaw kien gvern ta' records. Rekord, rekord, meta kenna kollox kontrina, kollox kenna kontrina, kollox. Ftit il-bot mill-proġett tal-Baċir numru 1, Lorenz Gonzi għal ukoll il-proġetti kollha li saru fil-Kottonera saru mill-Partit Nazzjonalista. Proġetti kollha li saru din in-naħa ta' pajjiżna huma proġetti li huma wilt tal-Partit Nazzjonalista. Semmu li tridu, fej qatt kontu toħolmu. Flisla, Lorenz Gonzi reġa' saħaq li l-Partit Nazzjonalista ser jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Biex fid-10 ta' Marzu immorru nivvutaw u fl-10 ta' Marzu immorru niċċelebraw. Prim Ministru ftaħar li ġew anke n-nies mill-Istati Uniti biex jivvotaw għalih. Dalgħodu għaw taħt it-tinda. Aw minn ġi mill-Amerika biex jivvutanna, dalgħodu għaw taħt it-tinda. Oh, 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 stenna.